Paul Sheehan weħel 22 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara l-instab ħati li spara lejn raġel li kien għadu kif laqat il-karozza tal-eks Ministru Manwel Mallia. Il-każ kien ġara f'Novembru ta' 6 snin ilu. Il-Maġistrat Rachel Montebello qalet li għalkemm Sheehan kellu kull dritt li jwiddeb lir-raġel li ħabat fil-karozza, ix-xufier li huwa wkoll eks-pulizija ma kellux juża forza esaġerata. Ir-riżulta li r-raġel li ħabat fil-karozza tal-Ministru kien Stephen Smith. Smith kienet isuq xurban. Pierre Merċieqa ta' 55 sena u Joseph Demek ta' 35 sena ma nstabux ħatja fuq akkużi li talbu, irċevew jew aċċettaw xi offerta jew wegħda ta' xi vantaġġ. Il-każ ġara fit-30 ta' Mejju 2014. L-avukati Manwel Mallia u Ezekiel Bsajla deru għal Pierre Merċieqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.